Sinjura vera li ħatoqgħod tisfel issa fil-gallerija. Mela, nibsa li waqqaħħa. Inselmulkom u nilqgħukom mat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. San, nistgħu noqorbu ftit iktar. U dil-ġimgħa qegħdin? San Gwann. Issa, San Gwann beda jifforma wara t-tieni gwerra dinjija meta kien hawn xi nies li bdew jiġu jqogħdu bejn San Ġiljan u Birkirkara. Il-Kapuċċini ġew mitluba mill-Arċisqof biex jieħdu ħsieb ir-residenti u bekk bdiet tinbena din il-Knisja u x-xogħlijiet tagħha tlestew fl-1959 meta mbagħad fl-1965 saret parroċċa. Il-festa tal-Madonna tal-Lord tiġi ċelebrata f'Awwissu dis-sena li hemm. Imma xi triq ħanamlu l-hom għax għadna m'għadniex. Dek raġun, mela tal-Lord. Triq Bernardette, wow. Immaġina Bernardette kienet dik it-tifla 14-il sena li kienet rat il-Madonna fil-viċinanzi tal-Lord. Ekku. Issa jiena x-xewqa tiegħi jenna ma nagħmlu ftit. Ellen kelmu residenti ta' din it-triq. Ma tistax dan tissom ċertu distanza kulħadd jaf, anzi sakemm ma jkollniex web bħal dawk tal-PBS dak it-twil. Jew it-twil. It-twil. Mrs. Borch. Mrs. Borch? Kif int Mrs. Borch? Tajba mhux ħażin grazzi. Taf li inti qiegħda fi Triq Bernardette? Iva. Taf għal xi nsemmija triq? Santa Bernardetta. Brava! Irbaħt! Kif int? Tajba mhux ħażin grazzi. Illum tkun parti? Iva u sabiħ. Iva sabiħ. X'inhu naw x'inhu? Jiena din l-okkażjonijiet hekk inħobbhom. Kollu sew! X'għandkom illum? X'għandkom illum? Jiena James. Joseph, Edith u George. George. George, inti orrajt? Ilek ġewwa? Xare. Xarej! U iwa. Sinjura vera li ħatoqgħod tisfel issa fil-gallerija. Mela, nibsa li waqqaħħa. X'taħseb fuq il-mikrofonu twil tagħna? Iva, tal-idea tajba. X'ismek int? Stella. Kemm ilek toqgħod hawn fit-triq? Jien ili mis-76. U drajt naħseb. U kif? Tbiddilha b'xi mod triq? Le, issa le. Le, issa. Ilek xi naqra ġewwa Stell. Iva, 7 ġimgħati li ġewwa. Kif tmur ma ta' faċċata? Kif tmur ma ta' faċċata tiegħek? Tajjeb hu. Ma jdejqekx. Le, Ana rawx jaħseb. Iddejqek Stella? La xejn. Uffiċjalment għandna l-lasta itwal minn tal-PBS.